Il-Ministru tal-Ġustizzja Jonathan Attard ħareġ huwa l-Ministru sieħbu Owen Bonnici meta stqar li l-ħabib tiegħu ħall-passi kollha skontu neċessarji meta ġixxa dwar każ ta' fastidju sesswali li seħħ fuq tfajla li kienet impjegata mal-Orkestra Nazzjonali. Kemm hu skandaluż li għandek ħabib tiegħek fil-kabinett tiegħek li kaxkar saqar fuq każ ta' fastidju sesswali? Ma referent, jena naħseb il-ħabib, biex tgħidu hekk, u kollega tiegħi, il-Ministru Owen Bonnici spjega ben tajjeb li l-passi kollha neċessarji meta ġie konoxxenza u fil-limita tal-informazzjoni li kellu disponibbli. Ma dan biex ħadhom, ġvillitra ħarġet fis-6 ta' Settembru u ħalla 20 jum biex ħazzjoni għax ukoll ħarġet fil-media l-istorja. Jiena konvint li l-Ministru kollega tiegħi ħall passi opportuni u fil-mument opportun u l-awtoritajiet ta' pajjiżna qed narahom bil-fatti jaħdmu. B'hekk il-Ministru tal-Ġustizzja huwa wieħed mill-ftit membri tal-Cabinet li sa issa ħarġu għonhom għal Owen Bonnici għal isħabu l-oħra baqgħu totalment fil-muta u ħallewh iżolat. Intant meta kien mistoqsi dwar jekk jikkonfermax l-Avukat Ġenerali ta' Tortni biex il-qorti ma tipproċedix kriminalment fil-konfront Antoniella Gawci u Mehmet Tasli brabta mal-każ tal-Bank Pilatus, Jonathan Attard qal li huwa obbligu ta' Victoria Buttigieg illi tieħu dawn id-deċiżjonijiet. Tikkonferma li l-Avukat Ġenerali ta' Tortni biex ma jittieħdux passi kriminali fil-konfront ta' żewġ persuni brabta mal-Bank Pilatus? Jiena mhux kwestjoni li tikkonferma hija fid-diskrezzjoni legali tal-Avukat Ġenerali tispetta lilha parti mir-responsabilità tagħha hija l-funzjoni tagħha informatu wkoll li hemm proċeduri fil-qrati li jirrigwardjaw dan is-suġġett u hija għal daqstant inħallu l-proċeduri jsiru fil-qorti. Bil-Ministru jikkonferma li ma poġġiex l-informazzjoni mitluba minnu fil-Kamra tar-Rappreżentanti. Titalbuk biex tippreżenta l-informazzjoni fil-Parlament? Ma rridx inti, żammejt lura ma ppreżentajtix informazzjoni għal xiex. Jien l-interess tiegħi huwa dejjem li ssir ġustizzja. Il-fatt li ma ppubblikax l-informazzjoni la tagħmilni kompliċi u laqqas se tikkontribwixxi o menu biex issir ġustizzja. Il-Ministru tal-Ġustizzja kien mitlub li jagħti rendikont u l-informazzjoni kollha relatata mal-każ tal-Bank Pilatus u dwar ir-raġuni għal l-Avukat Ġenerali ta' il-maħfra lil żewġ persuni brabta mal-każ tal-Bank Pilatus. Iżda sal-lum din l-informazzjoni għad qed tinżamm mistura. Turija ċara ta' kemm Jonathan Attard huwa kompliċi mal-Avukat Ġenerali biex jinħeba l-każ tal-Bank Pilatus.